Il-bieraħ wara nofsinhar ħallil jew aktar irnexxilhom jidħlu f'residenza privata fil-Mosta u minna rnexxilhom jagħmlu serqa kbira ta' ġojjelli, deheb u flus. Is-serqa saret minn dar fit-triq Nikola Oswald fil-Mosta meta fil-ħin tas-serqa ma kienx hemm nies fid-dar. Kien ftit tal-ħin wara l-4 ta' filgħaxija meta xi ħadd daħal f'din id-dar u sab ammont ta' taqlib u rriżulta li ħallil jew ħallelin kien irnexxielhom jidħlu fl-istess dar u jagħmlu b'suċċess din is-serqa kbira. Immedjatament kienu infurmati l-Pulizija li permezz ta' diversi units mir-Rapid Intervention Unit l-RIU u l-Pulizija tal-lokal marru fit-triq indikata, iċċirkondaw l-inħawi u beda tiftix estensiv. Mhux esklus li f'dan l-istadju bikri tal-investigazzjonijiet, il-Pulizija rċeviet informazzjoni importanti dwar min seta' daħal f'din id-dar. Kien għalhekk li sa tard is-sibt filgħaxija, il-Pulizija baqgħet tagħmel rondi f'toroq fil-Mosta f'kaċċa għal dawk li wettqu din is-serqa illi l-valur tagħha jammonta għal eluf kbar ta' euro. Il-Maġistrat tal-Għassa ġie infurmat bil-każ u ħatar diversi esperti biex jgħinuh fl-inkjesta.